L-imħallef Tony Abel ċaħat it-talba li għamil il-Partit Nazjonalista biex ta kopja tal-inkjesta tal-Vitals. Dan waqt seduta oħra fil-kawza li fetaħ il-Partit Nazjonalista kontra l-Avukat tal-Istat dwar il-konċessjoni tal-isparijiet. Fil-bidu ta' din seduta sar maruf li l-Partit Nazjonalista Daħar rikors fl-14 ta' meju biex kopja tal-proċess verbal mill-inkjesta Vitals li tmexxiet mill-Maġistrat Gabriel Vella. Dan wara li l-eks Ministru Dr. Joseph Muscat f'sentenza separata mill-Imħallef Giovanni Grishti. Inata l-partijiet mill-inkjesta li konċerna lilu wara l-orti saħan sitra ordnat li inata l-proċess verbal tal-inkjesta dwar l-isptarijiet. Fi digrit li mħalli sostna kif din it-talba manda lebda relevanza kif il-qorti ma t-oħċ fuq dikjarazzjonijiet li għamlu terzi mil media se ma jkunux dikjarazzjonijiet uffiċjali li tobliga l-liġi. Li imħallef sostna u koll li l-qorti kif partijiet mill inkjesta spiċċaw imperċin in fil media u għadu ma nstabx minn zvela din l-informazzjoni sensittiva tal-inkjesta vitals l fi rimarka kif tista tkun biss il-qorti kriminali li tiddeċidi jek l-inkjesta maġisterjali imsemmija għandix tintuża fi proċeduri separati oħrajn. Sadan it-tant, għabel nata d-digret mill imħallef l-avukat tal-Istat oġezzjona għal tal din it-talba jekk kif sostna li din il-kawza manda xtaqsam xejn mal kawza li fieħġi t publikata l-inkjesta Vajters. Dan kif din il-kawza t-konċerna l-funzjoniet tal-avukat tal-Istat. Prezenti fl-awla mal ministru Johnny Tinattar, il prim ministru Roberta Bela, għamila ċara li huwa talab minnu fieħ biex il-proċess verbal jiġi publikat. Għawni naqat mija u koll l-avukat fissem il-kabinet tal-Ministri Dr. Ian li sostna kif it-talba għal kopja tal-inkjesta hija relevanti biex turi kemm fil verita dan il-kas huwa bla ebda bazi. F'kumenti l midja l-Ministru għal-Ġustizja tenna li l-gverni l-uxur jieħu l-mizuri neċessari biex jissalva gwardja l-interessi ta' pajizna. Gjonitin attar ta' ċenna rimarka li għamel li mħallefa bela fi' fejn saħa li muxaċċettabli li kunem li kħġista proċeduri u dokumentazzjoni kif dawn jistaw jipreġudikaw il-perkors tal ġustizzja